ma tistax tagħmilhom easy tfal, ma tistax inti għax il-coach mhux qed jilgħablek inti qed tkellem il-coach u tixxeba lill-coach, fimt? Ħallih ibati. U din li ma narix fil-ġenerazzjoni tal-lum. U mhux il-problema ta' tfal, il-problema aħna l-ġenituri. Aħna ma rridux it-tfal tagħna jbatu, which is the worst thing with aħna irridu narawhom ibatu naqra, nissapportjawhom iwa, imma mhux nagħmluhom il-ħajja faċli. Għax il-ħajja mhix faċli, hemm barra mhix faċli, fim? U naħseb dik kienitni ħafna mill-ġenituri tiegħi li m'għamlulix il-tapit aħmar f'kollox, kelli bilanċ, kelli ommi li tfissidna ħafna, u hekk imbagħad kelli missier li jibes ħafna magħna, fim? Ġifieri kellna bilanċ ukoll aħna, mhux kollox jibes. Imma dik li nara fil-ġenerazzjoni jiena bħalissa għandi il-players tal-under 19, ġiġa keċċejt żbarazzat 10 players. Fimt? Għax aħna għandna set ta' valuri, ta' prinċipi li intek ma timxiex magħhom, you're not good for these teams, I'm sorry, find another team, fimt? X'tib ta' valuri qed nitkellmu dwarhom għal? Empathy, effort, commitment and relentless. Dawk jekk ma narahomx fit-training sessions u fil-logħba nibda nqaċċad, fimt? U bekk hekk qed tibni kultura, fimt? Kultura fit-tim tiegħek. Issa l-oħra dat-tim li qed miegħu kien jagħmlu li jridu, jgħajru l-coach, jirrispondu l-coach, ġurnata ma teżistix di. Imma xi kultant twarrab naqra n-nies biex tikkrea naqra kultura tajba. Xi kultant kontu f'daw situazzjonijiet fej ikollok qatt ma kelli 10 min-nies, ma ġiet kelli 2 min-nies li tajt daw ħajkollha qaċċathom bru minn hawn. U kif tqaċċathom kollox jħorruh ostja. Għax inti jekk m'intix tkun qiebes ma' min għandek bżonn tkun qiebes, qed tkun inġust ma' min qed jagħmel l-impenn. Eżatt. Ma' min qed jimpenja ruħu qed tkun qed tonqsu. U din ara fil-futbol ta' fala ġona x'eżempju jekk inti għandek plejer qed jagħti l-effort tiegħu. Allura l-intensità hemm. U mbagħad għandek plejer wieħed illum m'għandux aptit. Fimt? U minħabba dal-plejer qed jaffettwa t-tim liħor, qed jaffettwa l-20 plejer liħor. Fimt? Allura ma tistax naċċetta dik. Mela tlaqna?